Fl-aħħar ġimgħat naqas sew il-volum tax-xogħol fil-Port Ħieles ta' Malta mhux magħruf x'wassal għat-tali sitwazzjoni li issa bdiet tinħass ukoll fost l-impjegati li jistgħu jipparagunaw il-volum attwali tax-xogħol ma' dak li kienu jagħmlu sa ftit ta' xhur ilu biss. Din is-sitwazzjoni hija waħda ta' tħassib għall-istess impjegati tal-Port Ħieles u sorsi li tkellmu magħna għalunna li huma ma jeskludux li grazzi għal dak li qed jiġri it-tmexxija tal-Port Ħieles tista' twaqqaf numru ta' ħaddiema billi ma tġeddilhomx il-kuntratt tax-xogħol. Dawk li tkellmu mal-gazzetta Il-Mument fissru li huma jesperjenzaw tnaqqis notevoli fil-volum tax-xogħol qabel ma kinux jistgħu ilaħqu max-xogħol li kellhom bastiment ġgantesk wieħed wara l-ieħor jitlu fil-Port Ħieles Malti għal skop ta' trasport. Illum ix-xenarju inbidel u għalkemm il-vapuri kbar għadhom jitlu fil-Port Ħieles, il-moviment tal-containers jidher li naqas sew. Tajjeb li wieħed josserva li dan ix-xenarju kollu seħ u qiegħed iseħħ fid-dawl tad dikjarazzjonijiet li kien għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat fis-sajf ta' 3 snin ilu meta kien iddikjara li hu ma jridx li jara li l-Port Ħieles ta' Malta ikompli jikber. Dik id-dikjarazzjoni partikolari tal-Prim Ministru kienet osservata mill-Malta Freeport Terminals Limited li kienet qalet li qiegħed tieħu nota u segwi mill-qrib dak li qed jingħad biex tkun tista' tevalwa il-futur tagħha u tal-impjegati kollha diretti u indiretti tagħha.